Kuljum nara mijiet ta' nies qudiemi, jiġu biex narhom, jiġu biex jgħidu dak li ngħidilhom Vanġelu, jiġu biex nikbilhom xi bilgħa b'tip ta' kitba li ma jarfux, jiġu biex jgħiduli grazzi kif iqumu biex jitilqu, jiġu biex iħallsuni. Kull filgħodu qabel niftaħ it-tieni proprjetà tiegħi wara dari, tosservhom jibnu serb uman. Pjuttost deformat ikun. Kif nibqa' dejjem minn ġo nofshom biex niftaħ, kollha jibdew jollu rashom lejja. Kollha jibdew jitbissmuli daqs li kieku qegħdin hemm għal xejn għax ma juru l-ebda russa f'wiċċhom. Nibda niskanta kif jagħmlu hekk. Forsi biex jassiguraw min insegwixxi d-dover tiegħi bl-aqwa mod possibbli, forsi biex inraħsilhom xi ħaġa. Lanqas nara x-xemx li ma kienx għaltieqa żgħira fuq l-amara tal-għodot tiegħi. Ingawdija l-aktar fil-mumenti li għall-mentalità tan-nies hemm barra mhux l-aħjar ħin li tiġi għandi. F'dawk il-mumenti naqbad il-kaxxa tal-plastik, niftaħha u nibda nikol xi ħaġa. Normalment nibda bil-karrotti. Isegwu żewġ tuffiħat, mhux minn ta' Eva. Finalment dejjem nispiċċa b'xi waħda differenti, hekk biex tagħti ftit kolur lill-monotonija. Nejja nitkellem ma' nies. Normalment ikun qed fadalli b'kemm tesal kamra tal-istennija. Iżda mbagħad kif immur id-dar, lanqas nilħaq tgħaddi nofsija ma nibdix nixxennaq sabiex ninvesti l-ewwel pazjent tal-għada. Il-ħajja ta' waħdi offrit li opportunitajiet li ngħaddi sigħat twal kif nixtieq jien. Imma kemm ħaddum taqra. Veru li sirt naf il-kontemporanjetà tal-bniedem tal-lum daqs ta' dak neolitiku. Fittix storja ta' suċċessi kbar. Sibta tgħid. Risposta. Qed ngħixha u ngħidilkom għaliex. Għaddi. L-odba tajba. Hemm bżonn daqsxejn ta' ċertifikat minn saħħti jekk jogħġbok. Problema ħabib, affarijiet żgħar. Issa nagħmellek xi testijiet bażiċi, noħodlok issa d-demm u nibatlek il-test globali dar. Il-riżultat nindirizzaħ li ħadmek. Le, jiena propjament nixtiequ minħabba l-intervisti għax-xogħol. Mhux problema. Għax għalhekk jekk jogħġbok. Grazzi. Grazzi lilek. Wiċċu kompletament ġdid, probabbli mhux minn raħalna. Dan raħal iżżar biex ma tkunx taf li xi ħadd. B'sart jien li ma tafux. Ara mhux biex nindaħal dotta. Imma dak kien il-ħabs ta' kien joqgħod fir-raħal ta' fuq u issa ġie joqgħod hawn. U għad-dar isqal festa. Minkejja il-mentalità taż-żgħażagħ inbidlet u sar aktar moħħhom fix-xorb u d-divertiment xorta waħda. Xorta waħda għad għandna nies, speċjalment żgħażagħ, dedikati u impenjati s-sena kollha fix-xogħol li ġib magħha l-festa.
Ir-riżultat tista' tgħaddi għalih nhar tnejn klinika. Grazzi. Skużani imma għandi daqsxejn tas-sola wadni biha. Jekk tista' però tispjegaj li tagħmel pjaċir, għax ngħidlek il-verità għandi daqsxejn ta' intervista ma' supermarket ta' wara. U alla volja kont il-ħabs, xorta t-deċida li impjegani, għax id-deċidejt li nirriforma ħajti. Issa jkoll nħallik, għax għandi prova tal-fratelli. Grazzi. Iva, jixtieq jibni ħajtu mill-ġdid. U min jien biex lil dan ħija fl-umanità nfixklu nagħmel minn kollox biex neskludih mis-soċjetà? Narmi kull preġudizzju. U ma nistmerrux, imma nanqu miegħi. Ir-raħlin għadhom jagħmlu lill-kappellan, in-nutar, it-tabib u oħrajn qatt għandhom esklusiva għalihom siġġu fuq qudiemnet tas-soċjetà. U għalhekk kull ma jagħmlu huma u jew ta' skandlu jew ta' ġieħ. Il-mentalità għadha li jekk int żbaljajt, int kriminal għal omrok. Jekk rid bidla, rid nieħu l-affari f'idejja. Infehmhom li għal xejn jaqsmu għonqhom u jkissru l-galletta ta' kubtejn quddiem it-tabernaklu jekk qatt ma jagħmlu dak li qalilna Kristu. Kont il-ħabsu ġejt iżżurni, kont bil-ġuħ u tmajtni. F'baħar wieħed hawn qegħdin u xejn ma jifrigna milli nkunu flimkien. Feħdan xulxin nies fitilu l-wied u żmien miġluf fix-xejn. Dak li għamlet il-patruna tagħna. Ma' kull min iltaqat waslet tagħna. Hija ħabbet u ħellet għall-proxmita. Matul il-ħajja tagħha Santa Vera kienet magħrufa l-ġenerożità tagħha. Il-bidem tal-lum kapaċi jagħmel ħafna aktar milli jagħti xi flus. U jekk jista' jkun ġeneruż milli jagħmel att ta' inklużjoni. Gianluigi qabżitlu dema u jien ma qabżitlix waħda imma tlab tal-iktar sens ta' raġuni. Għandna xkejken għaw ċorma nissew li jollu l-identità ta' raħalna, speċjalment għall-patruna tagħna Santa Venera. Can you stay a while? Keep me by your side. Fill my scattered heart, fix me, I said. Issija neqsin 10 ta' filgħodu. Jidher li mhux sejjer tajjeb miegħi biss imma anke ma' tas-supermarket. Iva, daħħaltu jaħdem miegħi segretarju l-erba' u s-sibt filgħodu. F'dawk il-jiem is-supermarket jaħdem fil-għaxijiet biss. Smajt indi sipaċ bċu jitku flimkien miegħu. Anke leħen dolor smajt. Il-mulej jised u fi triq it-tajba. Ħloq possibilità żgħira. Illum ħolma ta' bniedem hija realtà ta' ħajtu kollha.